Stazzjon tar-radju ma jieqaf qatt. Huwa f'dan l-ispirtu li nhar it-tnejn se titnieda l-iskeda l-ġdida ta' One Radio. Clint Bajjada l-kap ta' One Radio jitkellem dwar uħud minn novitajiet li se jidħlu fis-seħħ. U jekk il-ġurnata minn filgħodu turik, allura din se tkun skeda mill-aqwa. Bajjada jitkellem dwar il-breakfast show ta' Joe Tanti. Ħajibda fis-6 ta' filgħodu kif dejjem kien jibda, però fis-7 ħana naqdu mat-televiżjoni wkoll, ġifieri ħajkonna ir-radju u t-televiżjoni fl-istess ħin. Kull nhar ta' ħamis fis-sija u kwart ta' wara nofsinhar, One Radio se jibda jxandar lilin mill-Maħfra, radju serial bis-sem ta' bosta personalitajiet popolari ħafna mas-semmija. Da ser ikun dram importanti ħafna lina għaliex ser nerġgħu nibdew id-drama fuq ir-radju qed naħsbu wkoll għal skedi oħra bħal huma ta' Jannar u anka ta' April li ġej imma nibdew biċċa biċċa. Iżda din hija bistoma ta' dak li hemm preparat għas-semmija ta' One Radio. Fil-fatt fl-iskeda l-ġdida ser jagħtu semhom aktar minn 100 kontributur li bkollox se jwasslu lis-semmija 77 programm differenti. Clint Bajjada jsostni li l-ħidma li ssir bitħejjija għall-iskeda l-ġdida jkollha għan wieħed, dak li jitwassal l-aħjar prodott. B'sodisfazzjon Bajjada jikkwota ċifri li jawguraw tajjeb ħafna. Tajjeb li ngħidu li din is-sena kellna żieda ta' 40% fuq dawk li għandhom xaqsmu ma' SMSs li nirċievu aħna hawnhekk, kellna żieda wkoll ta' madwar 35% ta' nies li jirreklamaw mal-istazzjon tagħna u dan jawgura tajjeb sabiex nibdew skeda ġdida importanti propju mit-2 29 ta' Settembru.